Fit-tielet kwart ta' din is-sena Malta kellha l-akbar żieda fit-tkabbir ekonomiku meta mqabbel mat-tieni kwart ta' din is-sena mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn ċifri uffiċjali tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li Malta kellha żieda ta' 2.4% fit-tkabbir ekonomiku waqt li wara pajjiżna isegwu il-Polonja u Ċipru. Ir-rata ta' pajjiżna tisboq sew il-medja fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u anke fiż-żona euro. Dan hekk kif ma ġie reġistrat l-ebda tkabbir fil-medja tal-Unjoni Ewropea u kien hemm tnaqqis ta' 0.1% fil-medja taż-żona euro. L-akbar tnaqqis fl-ekonomija ġiet irreġistrata fl-Irlanda, l-Estonja u warahom il-Finlandja meta mqabbel mat-tieni kwart ta' din is-sena. Fit-tielet kwart ta' din is-sena, jiġifieri bejn Lulju u Settembru li għadda, Malta kellha wkoll l-akbar żieda fl-impjiegi meta mqabbel mal-kwart ta' qabel. Minn dawn iċ-ċifri tal-Eurostat ħareġ li pajjiżna kellu żieda ta' 1.4% fl-impjiegi bl-istess ammont bħal-Litwanja. Warajna b'fost l-akbar żiediet fl-impjiegi kien hemm Spanja. Dan fil-waqt li r-rata ta' pajjiżna fiż-żieda ta' impjiegi tisboq sew ukoll il-medja Ewropea u anke fiż-żona euro li kienet biss ta' 0.2%. L-akbar tnaqqis fir-rata impjiegi ġiet irreġistrata fl-Estonja, fir-Repubblika Ċeka u fil-Finlandja. Dawn ir-riżultati pożittivi għal pajjiżna ġew irreġistrati fi żmien ta' sfidi internazzjonali bla preċedent bil-gwerra fl-Ukrajna li ġabet magħha inflazzjoni u kriżi tal-enerġija li ma' kriżi waslet biex il-Gvern Malti immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela jissussidja il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels, l-unika pajjiż Ewropej fejn dan baqgħu stabbli għal familji u negozji. Dan wassal biex il-Kummissjoni Ewropea fl-aħħar tbassir tagħha tisħaq li Malta se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku din is-sena u fis-sentejn li ġejjin kif ġie kkonfermat f'dan l-aħħar rapport relatat tal-Eurostat. Sanittant il-Prim Ministru Robert Abela reaġixxa għal din l-aħbar fejn sostna l-ekonomija Maltija kienet l-aħjar fl-Unjoni Ewropea. Dr. Abela attenna li filwaqt li l-familji u n-negozji f'pajjiżi oħrajn kellhom iġorru il-piż huma ta' kontijiet għoljin tal-enerġija, il-Gvern Malti kommess li jipproteġi lill-familji u l-negozji waqt li jara l-ġejjieni ikun kif inhu xieraq.